Jibda dejġuri Martino Gatt, akkużat bil-qtil ta' Lewis Ellul. Fi xieda nstema kif malli Gatt spara fuq Ellul kien qal il-martu li kienet ili waslet biex jiġri dan kollu. Tant li xin spara waqal, dan kollu ġibtu bidejk, ħuħsib it-tfal. Fil-qorti nqrat l-istqarrija li kien tal il-pulizija meta ġie arrestat fejn fija l-akkużat qal li kien qabad lil mara tiegħu fil-kumpanija ta' Lewis Ellul. Qal ukoll li l-eks mara tiegħu ma baqgħetx tħalli ħjara l-itfal. Fid-dal ta' dan Gatt stqarr li ma felaħx iktar, qabad center, tefgħu fil-karozza u waqaf fil-bandli viċin tal-Knisja ta' Pembroke. Hemmhekk ra l-itfal u l-mara flimkien mellul, fejn kif dak il-ħin li ħareġ is-center u kif resaq viċin tiegħu sparalu. Intant quddiem il-qorti l-akkużat għażel li ma jkunx irrappreżentat minn avukat, iżda li mħallef ordna li matul il-ġuri għandu jkun hemm preżenti avukat tal-għajnuna legali, fil-waqt li l-prosekuzzjoni qalet li ġew hemm bajada, is-sieħba tal-vittma u l-eks mara tal-akkużat mhux se tixed minħabba impediment legali. Madankollu l-prosekuzzjoni qalet li l-informazzjoni li se tettat lil nies oħra jistgħu jintużaw. Id-delitt seħħ nhar it-2 ta' Diċembru 2007, meta Lewis Ellul ta' 34 sena kien ħireġ mill-Knisja ta' Pembroke flimkien ma' sieħba tiegħu li dakinhar kellha 32 sena, u żewġ titfal tagħha, tifla ta' 12 sena u tifel ta' 9 snin. Raġel b'kutra fidu mar fuq Ellul, ħareġ center u sparalu tir. Meta Ellul kien mal-art til-qattil sparalu t-tieni tir u wara ħarab minn fuq il-post. Tifla ta' 14 sena tlaqtet minn ċomba f'ġemba. Malli waslu l-pulizija fuq il-post il-mara informat li l-pulizija li l-qattil kien l-eks raġel tagħha. Dan instab mill-pulizija fis-siġġiewi. Il-ġuri beda tnej fil-għodu mistenni kompli fil-jiem li ġejjin.